L-intervista ser tiġi mwassla lilkom minn Beauty Wisdom tal-Żgura għal aħjar prodotti u trattamenti ta' sbuħija. Noffru wkoll servizzi ta' aromaterapija holistika. Lily's Health and Beauty għall aqwa prodotti ta' nutrizzjoni, make-up u aċċessorji. Żuru l-paġna ta' Lily's Health and Beauty fuq Facebook għal iżjed informazzjoni. Antonello Bella jsemmilkom u jilqakom għas-seba' programm mis-sensiela l-intervista. Illum għandna programm ftit iżjed speċjali mis-soltu. Mhux biss minħabba s-suġġett li se niddiskutu, iżda wkoll minħabba l-mistednin li se jkollna. Illum sejrin nitkellmu fuq dik li fil-fema tiegħi hija l-iktar logħba mistennija mill-kalendarju tal-futbol, iżda wkoll anki fid-dawl ta' kif huma l-affarijiet fis-serja bħalissa naħseb li hija logħba importanti ħafna u nazzarda ngħid li tista' tkun deċiżiva għal fini tar-rebħ tal-iskudetto ta' dis-sena. Qed nirreferu għal-logħba Milan kontra Inter li ser ikollna nhar il-Ħadd li ġej fit-tlieta fl-Istadio Giuseppe Meazza in San Siro. Niġu issa l-mistednin għandna partitarju ta' Milan u partitarju ta' Inter illi żgur m'għandhom bżonn ta' ebda introduzzjoni, speċjalment magħkom il-pubbliku sportiv lokali u mhux. Wieħed minnhom huwa attur popolari, il-partitarju Milanista, li wkoll rajnieh f'diversi produzzjonijiet fosthom fuq it-televiżjoni, Ħbib u Wedewwa u Division 7 fost l-oħrajn, u min-naħa l-oħra għandna ġurnalista sportiv illi modestament ngħid ukoll li kien bniedem ta' referenza anki meta fil-passat bdejt il-karriera ġurnalistika sportiva tiegħi. It-tnejn li huma wkoll llum għandi l-pjaċir ngħid li huma ħbib kbar tiegħi li għadna nkuntatt anke b'mod frekwenti. Qed nirreferi fuq in-naħa rossonera għal Clayton Zammit, magħruf ukoll bħala iċ-ċomba, u għan-naħa nerazzurra lill-ġurnalista Public Broadcasting Services Daniel Buħaġar, illi nixtieq minn issa nirringrazzjahom talli oġobhom jattendu għall-programm tal-lejla. Insomma, l-introduzzjoni tiegħi għamilta, issa nistgħu mmorru għall-intervista ħalli naraw ftit Clayton u Daniel x'għandhom xejdulna mhux biss fuq id-derbi iżda wkoll anke minħabba l-fatt illi llum 18 ta' frar jalaq żmienu nibdew ukoll b'kemmtej fuq wieħed mill-aqwa plejers illi qatt ra il-futbol Taljan. Qed nirreferi għall-kbir Roberto Baggio. Daniel u Clayton, qabel xejn, grazzi tal-iċċettajtu l-istedina li tattendu għal dan il-programm. Huwa onur għal Media House relattivament żgħira bħalma ta' Antonello Sports Blog li llejla tilqa' żewġ personalitajiet tal-kalibru tagħkom fi programm ġdid bħalma huwa l-intervista. Fid-dawl tal-fatt li llum 18 ta' frar jaħbad eluq żmien wieħed mill-aqwa plejers li qatt ra l-futbol Taljan għall-inqas fil-fema tiegħi, Roberto Baggio, nixtieq nibda d-diskors tal-lejla billi nieħu kemmtejn minn għandkom fuq dan il-plejer kif ukoll l-isbaħ memorja li għandkom ta' Baggio mat-tim rispettiv tagħkom. Tajb infakru wkoll it-telespettaturi illi Baggio għamel żewġ staġuni mal-Milan bejn l-1995 u 97 u l-istess ammont ta' staġuni mal-Inter bejn it-98 u l-2000. Clayton, nista' nibda bik. Mela l-ewwel grazzi tal-li għażilt lili biex inkun parti minn din l-intervista pre-derbi biex ngħidu hekk. Semmejt Roberto Baggio. Naqbel miegħek 100% li Roberto Baggio huwa l-ikona tal-futbol Taljan. Mhux għax ma kienx hemm plejers kbar, però naħseb li bħala number 10 bejnu u bej Rivera inħoss li xorta Baggio kien dik iktar minn Gianni Rivera li ovvjament tal-Milan huwa wieħed mill-ikbar li qatt teżista leġenda kbira. Golden Boy. Ekku Golden Boy, eżatt. Il-Golden Boy ma' Divin Codino, però Divin Codino kif kien magħruf Roberto Baggio, ifhimni, magħna kull ma' sentejn kif semmejt tajjeb inti, kemm magħna u kemm mal-Inter għamel sentejn. Kien biex ngħidlek fil-fażi kalanti tal-karriera tiegħu.
Dan kien ġej minn mal-Juventus illi basically fl-aħħar staġun preferew lil Del Piero li kien biex ngħidu qed jibda l-karriera tiegħu u ħallew lilu l-isfel. Ġimgħana rebaħ kampjonat u l-kampjonat li rebaħ fil-fatt skorja anki il-penalti fl-aħħar logħba mal-Fiorentina li rbaħna 2-0, il-penalti ġabu weja u skurjaħ Roberto Baggio fir-rebħa ta' 2-0 li mbagħad kien unikament ġi sostituit minn Marco Simone, daħal Marco Simone u kienu l-iskorja t-tieni gol fir-rebħa li ħadna 15 skudetto biha. Però naħseb jekk tgħidli immaġini ta' Roberto Baggio bil-ger tal-Milan, ngħidlek dik il-famuża dawra bil-bandiera f'idu tal-15 u bil-beretta blura mdawra biex niftehmu l-pizz il qudiem. Sorry, pizz lura u fuq wara jiġi qudiem biex tinħawat, insomma l-beretta bil-kontra biex niftehmu għaddej bil-bandiera f'idu. Dik kienet xi ħaġa sabiħa wisq illi tara ikona bħal dak jilgħab bil-gertana u anki jekk li nsemmi xi ħaġa oħra penalti skurjat kontra l-Juventus li hu stess ħass li kien hemm il-bżonn li jiskurjalhom wara li daw ramewh. X'tgħidu hekk? Jiena Roberto Baggio, Antonello, niftak waħda mill-memorji sbieħ tiegħi huwa il-famuż gowl li jagħmel li biħsar popolari mal-Fiorentina ġa San Paolo llum Stadio Maradona. Kien għamel ġmil ta' gowl minn hemm beda jikber. Kikollhom dak il-gowl is-somom tiegħu ta' flus kienu jitriplaw tagħmel dak it-tip ta' gowl. Memorji sbieħ tiegħu jiena fil-futbol bħala ġurnalist fejn nista' nipprova nkun neutrali, ovvjament meta niġi fuq xogħol ta' radju jiena ninsa il-passjoni tiegħi għall-klabb Nerazzurro u il-ħadd spiss jiena nkun xogħol u verament il-gost tiegħi li nagħti gost il-kull min qed isegwina sija interessi jagħmel. Allura qiegħda ġo fija li jiena napprezza kwalunkwe talent fi players kollha. Baggio kellu dak it-talent kif qal tajjeb Clayton, Gianni Rivera niftakru sewwa jien ukoll kellu il-żmien tajjeb tiegħu għalkemm mbagħad min jiftakar dik il-famuża partita fil-tazza tad-dinja kontra l-Ħajti, ma nafx kien ġralu donnu Gianni Rivera hemmhekk kien jew ma kienux ikkonċentrati jew ma nislux għal dik il-partita b'ċertu konċentrazzjoni li telfet ħafna mill-mertu tal-kalibru tal-plejer. Insomma, qed nitkellmu fuq Baggio mal-Inter ġifera wkoll sabiħa, kien hemm plejers ta' kalibru, jiena jfakkarni dak il-cross veru cross, imma minn dak laqatni f'Baggio bi tagħmel dak il-cross minn wara u ġabu għal ġol penalty area. Biex turi l-kapaċità veru kien naqra rilassat hemmhekk kienet partita għax ċertu skills fil-futbol tipprovhom meta inti jkollok ċertu ċertezza. Tkun kemm tkun kbir, jekk ma tkunx ċert fil-kalibru tiegħek, ma tissugrax ċertu sogru. Allura dakinhar Baggio kien għamel dak is-sempliċi cross b'saqajh minn wara turi l-kapaċità tal-plejer li kien plejer kbir, jiena apprezzajtu sija meta kien ma' Juventus, sija meta kien mal-Milan u sija meta kien mal-Inter. Jiena Roberto Baggio naraħ inkluż fil-keriet li libes. Jiena biex nagħdu wkoll kumment qasir fuq il-bniedem li nsejjaħ bħala l-poeżija tal-futbol naħseb u nemmen li anke intom taqblu miegħi l-unika flok li jixraq il-Roberto Baggio l-ewwa flok tal-Juve, l-ewwa flok tal-Inter, l-ewwa flok tal-Milan huwa dak il-flok il-blu tat-tim nazzjonali Taljan bin-numru 10 stampat warih għaliex Baggio huwa patrimonju nazzjonali għal-futbol Taljan. Biss ħalli nġufti tal-attwalità. Clayton, ċertament li ħadd ma stenna li wara kważi żewġ terzi tas-Serje A, Milan kienu se jinsabu t-tieni wara perjodu twil ta' ġimgħat f'ras il-klassifika. Temmen li tistgħu tibqgħu tiġġieldu wara tal-iskudetto sal-aħħar? Mela, kif qed tgħid tajjeb inti, aħna ilna l-ewwel konna anzi ilna l-ewwel għax issa tawos nistrampa ngħid fil-passat. Konna ilna l-ewwel mill-bidu tal-kampjonat. Bdejna l-kampjonat fuq biex kif jgħidu Taljani fuq la falsa riga tal-kampjonat li intemm is-sena l-oħra mill-waqfa tal-Covid il-qudiem speċjalment sa l-aħħar tal-2020 kull ma tlifna logħba waħda biss illi kienet il-logħba kontra l-Lille. Il-bqija konna ma nitilfu qatt u logħbiet li nkunu minn taħt b'xi mod jew ieħor nġibu draw
bħal-lobit mal-Ġenwa eżempju logħba li basically kien ħaqna nitilfu x'inna dak li hu xorta f'5 minuti bum bum żewġ goals. U fl-aħħar anke riskjajna li nirbħu għall-logħba, ma kien ikun ħaqna però ġara. X'ġara mal-Ispezja jiena smajt il-kummenti ta' Pioli anki qabel il-logħba mal-Istella Rossa, id-diskors kien ċar, anki Romagnoli wara l-logħba qala. It-tim is-sottovaluta l-Ispezja. Hija xi ħaġa naturali għal meta jkollok tim bi players ta' 21 sena, 22 sena, medja ta' 24 fit-tim li għandna aħna li jikkonċentraw lek fl oħra bħal Derby, bħal Stella Rossa u bħal Roma li huma l-erba' logħbiet li ġejjin. Stella Rossa home away u ma temm id-Derby u Roma l-aħħar logħba ta' dan it-Tour de Force biex ngħidulu hekk b'saħħtu. Allura hija normali li jissottovalutaw l-Ispezja. Di qala Romagnoli u meta saqsew lil Pioli mhux qallhom iva lill-ġurnalisti, però il-mod kif tafaħħa qisu qed jaqbel miegħu. Għax hu qal dan ma kinux il-Milan li lagħbu. U hekk hu. Jiena l-Milan issa drajthom jilagħbu, is-sistema drajta. Veru illi li ġranna wkoll meta tim jilgħab 5 fil-midfield aħna mbagħtu għar-raġuni illi jekk inti jkollok tlieta ta' wara l-ponta li huma supposti titolari Salamaker, Çalhanoğlu u Leao jew Rebic, flimkien ma' Kessin u Bennacer jew Tonali skont min ilgħab minnhom jekk ma jinżlux huma biex jiġu l-5 linja dritta, daw ovvjament ħajnqabdu id-difensuri b'5 kontra 3. Bejn l-attakkanti b'4, skużani, bejn l-attakkanti u bejn il-midfielders ħajġu 5 kontra 3 jew 4. B'Teo Hernandez li avvanza u anke Calabria li jitla min-naħa l-oħra. Dik xi ħaġa oħra. Mal-Ispezja kellna l-uniku fawl biex ngħidu hekk li kellna lil Calabria sospiż u lab il-famuż Diego Dalot li ħanaqafhem ħanajdlu famuż lok ngħidlu kelm oħra onestament għax wara l-logħba mal-Ispezja u anke logħba oħra wara kemm dan il-plejer jisterġa' jmur lejn Manchester illum qabel għadek jista' jkun. Diego Dalot għaliex qed ngħid daqshekk fuq huwa raġuni Nżommu fil-qosor. Iva. Iż-żewġ full-backs tagħna Calabria u Teo Hernandez huma tnejn li jitilgħu ħafna. Issa meta lab Dalot minflok Calabria jew minflok Teo dan baqa' lura. Mela tim li jilgħab 5 midfielders ħattakkak il-ħin kollu mal-linja. X'se jiġri? Min ikun qed jilgħab qudiemu Salemakers u Leao ħajinżlu jiddefendu. Mela inti ħallejt iċ-Çalhanoğlu li jibra waħedhom. Çalhanoğlu post-COVID mhuwiex iċ-Çalhanoğlu tal-pre-COVID u Ibrahimovic waħdu ta' 40 sena ma jistax jagħmel affarijiet kbar. Anke ma jkunx waħdu, saparek u waħdu. Dik ikollox naħseb. Daniel, minnaħa l-oħra l-Inter irritornaw fl-ewwel post iżda ġew eliminati mill-fażi tal-gruppi tal-UEFA Champions League u ftit tal-ġranet ilu wkoll ġew eliminati mis-semifinali tal-Koppa Italja. Sodisfatt bl-andament tal-istaġun interista sissa u kemm taħseb li issa Antonio Conte l-coach jinsab taħt pressjoni biex jirbaħ l-iskudetto? Li tgħid li jekk kien issodisfatt jew le ngħidlek le. Ma jiena fl-opinjoni tiegħi tim tal-kalibru tal-Inter li kellhom ambizzjonijiet kbar li tiġi eliminat minn UEFA Champions League għat-tieni sena nfila. Din id-darba eliminati wkoll awtomatikament mill-Europa League, ma tistax tkun sodisfatt. Fil-fatt, dil-ġimgħa rajt intervista anke l-Juventus, veru qalu li kkonċentrati fuq il-UEFA Champions League għaliex l-għan tagħhom huwa li jirbħu din il-kompetizzjoni. Imma għall-għan tagħhom huwa li kemm jista' jkun jibqgħu fil-kompetizzjonijiet. Għalhekk inti jkollok skwadra kbira biex tibqa' f'dawn il-kompetizzjoni. Ma tistax tkun sodisfatt b'rebħa waħda fir-round preliminari tal-UEFA Champions League, ma tistax Antonello. Allura m'iniex sodisfatt, u mbagħad li tinqara mill-Koppa Italja b'żewġ rigali ġo San Siro kontra il-Juventus, u mbagħad rajna tipprova ġġib ir-riżultat barra minn darek. Il-Juventus ma kellhomx jitilfu ħlief joqogħdu jilqgħu l-Inter dakinhar, u nafu li l-Juventus mhuwiex tim li tiskurjalu malajr, id-diviża tagħhom hija diviża tajba wkoll, allura kien mbagħad l-Inter, l-istorja tal-Inter kontra l-Juventus hija totalment differenti minn dik tal-Milan. Jiena l-Inter narhom jiċkielu meta jiġi biex jilagħbu mal-Juventus. Rari niftakar naħseb jien għandi żmien iktar sew minnek, rari niftakar l-Inter jilbħu ġo Torin, rari. Forsi jekk niftakarhom 3 darbiet 4 darbiet. Kien miraklu meta lbaħnilhom bi-Stramaccioni coach, dik il-famuża rebqa ta' 3-1, barra xi riżultati oħra meta kien hemm Rubens, u sa ftit tiftakar. Allura m'iniex sodisfatt u nkun sodisfatt jekk tal-anqas Antonio Conte bil-miljun li jieħu fix-xahar jirbaħ il-lig. Il-bija nkun diżappuntat kompletament.
Ilab u irbaħ fil-kompetizzjoni organizzata mill-programm L-Intervista. Id-domanda li serin insaqsukom din il-ġimgħa hija kif taħsbu li ser tispiċċa l-logħba bejn Milan u Inter ta' nhar il-ħadd li ġej? Ħalli t-tweġiba tiegħek fis-sezzjoni tal-kummenti li hawn taħt dan il-video u jekk taqta' r-riżultat inti tiġi biċ-ċans li tirbaħ ċappetta ġentilment offruta lilna minn Lily's Health and Beauty. Mela, għadkom kemm rajtu kol il-kompetizzjoni li ser ikollna offerta minn Lily's Health and Beauty nħeġġeġkom biex tieħdu sem u kif qednilkom ukoll tkunu intitolati biex tirbħu premju sabiħ li għadkom kemm rajtu fil-klippa li għadna kemm tfajnilkom. Lura l-intervista l-aktar konfront mistenni anke fid-dawl ta' dak li rajna fil-sfida li kellna ftit ġimgħat ilu fil-Koppa Italja hija dik bla dubju bejn iż-żewġ mexxejja tat-tim li huma Zlatan Ibrahimovic u Romelu Lukaku. Kemm taħsbu li għamlu differenza għat-tim li tappoġġjaw, jiġifieri fil-każ ta' Clayton Ibrahimovic u fil-każ ta' Daniel Lukaku. Nibda d-darba bik Daniel. Romelu Lukaku rajna li meta ma jiskorja xejn jew ma jkunx jagħtu fil-vera t-tim ibati biex jiskorja. Anke domnu jekk jibrilla ħafna Romelu Lukaku jibrilla kulħadd. It-tim huwa bbażat għalkemm kont kollha jgħidulek li l-ebda klabb huwa ibbażat fuq plejer wieħed, anke l-istess Pioli jgħidlek li t-tim mhuwiex ibbażat biss u ovvja mhuwiex ibbażat biss fuq plejer wieħed, ma tistax inti tibbaża tim fuq plejer wieħed, imma huwa forza. Romelu Lukaku l-età mhux xi plejer kbir, jien niskanta kif il-Manchester United telquh. Illum tiltaqa' ma' supporters tal-Manchester United jgħidulek għaliex il-United ippreferaw il-flus mill-saħħa tal-plejer. Naħseb dak iż-żmien 70 miljun mbagħad irnexxielhom l-Inter jittantawhom u jwaqqgħu mal-vizzju tal-flus. Għaliex naħseb li kieku kienu jafu kif titratta ħafna iktar ma' Romelu Lukaku, naħseb kieku baqa' ma' Manchester United. Jiena naraħ pedina importanti, titħaddem rasek, ma tistax tiddependi fuq billi jiskolja biss, kapaċi jġbidlek il-plejer, kapaċi jiġri, kapaċi jikrossja, għandu ħafna kapaċitajiet kbar. U nemmen li huwa pedina importanti imma mhuwiex kollox. It-tim tal-Inter huwa bbażat ħafna plejers tajbin, illum għandek midfield tajjeb, għandek riserva tajba wkoll, għandek il-Sanchez, jiena li kien ikun żball kieku bidluh ma' Dzeko, għaliex issa Sanchez jaf kien it-tim tal-Inter, Dzeko tistenni sakemm jerġa' jissettiljalek, kollox ma kollox naħseb kien id-deċiżjoni għaqlija Romelu Lukaku huwa pedina importanti fl-attak tal-Inter. Iva nemmen li huwa pedina importanti ħafna. Zlatan huwa t-top scorer tal-Milan. U sa qabel ma nqabad dik l-inġeri Zlatan kien it-top scorer anke fis-Serie A. Skurja aktar mill-lab. Mela iva huwa determinanti. Kif qal Daniel ma tistax tibbaża it-tim fuq plejer wieħed. Però Zlatan jiena nara differenza bejn Lukaku u bejn Ibrahimovic u din hija xi ħaġa li qalt li l-futura mara tiegħi wkoll, Lukaku huwa dak il-plejer illi għandu il-fiżik biex imexxi lill-Inter bis-saħħa waqt li Ibrahimovic imexxi lill-Milan b'moħħu. U jiena nemmen illi Ibrahimovic psikoloġikament jgħin lill-plejers tal-Milan jagħtu aktar milli jistgħu jagħtu. Waqt li Lukaku Immaturom. Ekku. Immaturom, bravu. Psikoloġikament immaturom il-plejers kollha. Li kien determinanti għal-rinaxximent li kellhom il-Milan ukoll. Eżatt. Waqt li Lukaku naraħ li huwa attakant komplut. Tajjeb bir-ras, b'saħħtu jiġri u anke psikoloġikament taraħ ċertu affarijiet. Nara differenza bejn u bejn Lautaro hija dik. U Lukaku dak it-tip li nkollu serek jgħin it-tim iktar itjhom il-kuraġġ. Lautaro huwa aktar dak il-plejer fil-ground. Però dik hija Ibra u Lukaku jiena nemmen li iva. Min jirbaħ bejniethom ikun rebaħ id-derbi. Konfront uħar li mistenni jkun interessanti ser jkun dak bejn id-difensur xellugi Milanista Teo Hernandez u l-laterali Lamini Ashraf Hakimi. X'inhu huma l-kummenti tagħkom fuq din l-isfida u d-darba nibda bik Clayton? Teo u Ashraf Hakimi huma żewġ plejers ngħidulhom jesimili. It-tnej huma forza della natura, it-tnej jiġru ġiri indimunjat, lajnu niżlima jeqfu qatt,
skont il-futura mara tiegħi Teo Hernandez huwa isbaħ minn Ashraf Hakimi, ma dik hija xi ħaġa li tajda ġas b'xajta hekk. Min-naħa l-oħra, nemmen ukoll li pereżempju fl-ewwel round jiena għalija Teo bata darbtejn da season. Żewġ players biss irnexxielhom ikunu aħjar minnu, Ashraf Hakimi u Federico Chiesa. Nemmen li dawk iż-żewġ players fil-fatt l-iktar li taw hard time. Teo lil Hakimi ħarablu biss darbtejn fid-derby tandata tal-lik, għat ngħid l-ewwel round tal-lik. Ħarablu darbtejn fit-tingħaf, fl-ewwel ħaf kien aħjar. Nemmen li dik hija sfida kbira minnu l-aqwa bejniethom ma nafx. Nikkonfermawna lil ħadd. Naħseb ta' spjegazzjoni tajba, Clayton. L-ewwel qed nawguralu jekk wasal biex jiżżewweġ ukoll, tax ninsamba. Grazzi. Il-futura mara tiegħu nawguralu żwieġ feliċi u l-imħabbija li sbaħ ħaġa u jikkura tagħmlek dejjem ferħan. Eżatt. Għandu jestiżi wkoll minn qalbi minnaħa tiegħi wkoll. Grazzi napprezza. Minn qalbna. Se jkun dwell interessanti, naħseb it-tnejn għandhom kapaċitajiet kbar, kif qal tajjeb Clayton it-tnejn veloċi. Jiena naħseb it-tnejn jispikkaw, alla volja forsi wieħed jew ieħor jagħmel xi żball, imma xorta narhom li se jispikkaw. U mbagħad forsi għal gowl għax-Xerif huwa iktar iħobb imur ħafna għal gowl, forsi iktar minn Teo, imma nemmen li irid ikun iktar preċiż kultant meta jiġi għal gowl u nemmen li blajnuna mhux se tmexxi kien waħdek żgur minn kapaċi jamalgam mal-plejers sħabu dekinhar jeleb it-tensjoni. Alla volja m'hemmx dak is-support din id-darba, imma jafu s-support dawn il-press imdorrin li għalkemm mhumiex imdawrin bil-press mis-supporters fil-gram huma mdawrin bit-televiżjoni llum kull għajt ta' kull kelma tinstema' il-moħħ tal-supporters jagħtem narawhom meta joħorġu mill-grants għandna volja suppost jinġabru ma s-support huwa wieħed miġnun nafu kemm iħobb il-logħba tal-futbol u mhux dejjem issib kontroll tiegħu. Għalhekk naħseb min jinnexxu li jeleb dawn l-isfidi kollha fih innifsu kapaċi kif qal tajjeb Clayton jagħti dik in-naqra spinta iktar lil-tim tiegħu. Imma t-tnejn huma players ta' kalibru kbir fl-opinjoni tiegħi. It-tnejn għandhom futur sabiħ fil-logħba tal-futbol. Grazzi Daniel immorru għal ftit momenti ta' pubbliċità bqgħu magħna li l-intervista se tkompli minn hawn ftit ieħor. Beauty Wisdom tal-Fgura għal-aħjar prodotti u trattamenti ta' sbuħija. Nofru wkoll servizzi ta' aromaterapija holistika. Ilab u irbaħ fil-kompetizzjoni organizzata mill-programm L-Intervista. Id-domanda li serin insaqsukom din il-ġimgħa hija kif taħsbu li ser tispiċċa l-logħba bejn Milan u Inter ta' nhar il-ħadd li ġej? Ħalli t-tweġiba tiegħek fis-sezzjoni tal-kummenti li hawn taħt dan il-video u jekk ta' riżultat inti tiġi biċ-ċans li tirbaħ ċappetta ġentilment offruta lilna minn Lily's Health and Beauty. Merħba t-tieni parti tal-programm L-Intervista flimkien miegħi Antonello Abela llum qegħdin niddiskutu l-logħba bejn Milan u Inter mis-Serje A ta' nhar il-ħadd li ġej flimkien ma' Clayton Zammit magħruf ukoll bħala ċomba partitarju ta' Milan u Daniel Buħaġar ġurnalist tal-Public Broadcasting Services li qiegħed jirrappreżenta il-kuluri nerazzurri. Nixtieq li nibda t-tieni parti ta' tal-programm billi nsaqsikom liema hu l-iktar derbi memorabbli li tiftakru. Clayton, nibda bik. Għandi tnejn. Anzi għandi tlieta. 1998 derbi tal-Koppa Italja 5-0, u mbagħad ir-ritorn rebħu l-Inter b'xejn ovvjament tad-dew il-Milan bl-iskor ta' 5-1, ovvjament id-derbi tal-11 ta' Mejju tas-sena 2001 6-0 Inter Milan anzi 6-0. U derbi ieħor sabiħ ħafna kien dak tal-21 ta' Frar, propju l-21 ta' Frar tas-sena 2004 Milan Inter 3-2 meta konna 2-0 minn taħt u mbagħad irbaħna l-logħba 3-2 b'żewġ gols minuta. Kif qal Clayton jiena fl-età tiegħi ta' 62 sena għandi ħafna derbis memorabbli ġo moħħi. Il-gow ta' Serena meta rebħu jħeb xejn fi żmien meta l-Milan kienu taħt sakki. Imma l-iktar reċenti huwa il-darbi sabiħ 4-2, minn jekk mistess wara ta' sentejn ilu. Le, fil-fatt kien ta' Frar li għadda ta' bħal da' żmien sena. Ta' Lukaku. Ta' Lukaku. Dakku. Kienet l-aħħar, fil-fatt kienet l-aħħar darba li San Siro għall-inqas il-parti interessa ta' San Siro laqgħet il-parti tagħhi dak id-darbi. Ekku.
dak kien darbi verament mhux għaliex rebħu b'dak l-iskor l-Inter, ma kien darbi mill-bidu sal-aħħar darbi huma sbieħ kumbattuti, joffrulek sensazzjoni, joffrulek il-gows, u naħseb anka s-supporter tal-Milan dakinhar min kien qed preżenti ħa gost għal dak id-darbi. Dak huma xi ħaġa li jibqgħu memorabbli darbi bi-scores u bi-goals sbieħ. Temnu li l-eżitu tal-logħba tal-ħadd li ġej ser ikun determinanti għal tal-Scudetto, nerġa' nibda bi Clayton. Le, mhux li ħajkun daqshekk deċiżiv. Illi jagħti biex ngħidu hekk jitfa' aktar pressure lil min ikun taħt, iva, pereżempju kirbħu l-Inter jiġu 4 punti fuq il-Milan u 4 punti anke kif għallu logħba l-Inter ħajbqgħu fuq il-Milan. Mill-banda l-oħra dejjem għandek il-Juventus ġejjin, jiġifieri le, ma nemmix għatfadal ħafna partiti, però nemmen illi ħajati push tajba lil min jirbaħ id-derbi għal-kampjonat. Naqbel ma' Clayton, nafu l-futbol Taljan, ġieli ħassra l-futbol Taljan kien hemm żminijiet li iktar meta niġu lejn Marzu u April. Kulħadd jaħseb li jkun inqata' mill-ġlieda tal-kampjonat, u mbagħad jasal dak it-tim li jitlef żewġ logħbiet fuq in-naħa ta' fuq tal-klassifika, mhux mistennija, u se il-kampjonat reġa' nfetaħ. Iktar le, fadal ħafna konfronti diretti, kif qal tajjeb Clayton, jekk jirku l-Milan jerġgħu jiġu b'2 punti fuq l-Inter. Jekk jirku l-Inter jiġu b'4, ma mbagħad fadal konfronti diretti. Fadal veru l-Inter mal-Juventus l-iktar tim li ftit li xejn għandhom ta' hija kważi qabel tal-aħħar partitek minn is-ser sbal. Fil-fatti hija logħba ta' qabel tal-aħħar. Qabel tal-aħħar fadal ħafna partiti. Antonello, ma tistax taqta l-partita ma' Roma, ma tistax taqta Milan ma l-Ispezja til-fulħat li għadda, ħadd ma issib li għadda, ħadd ma stennija, ġifieri kif qal tajjeb Clayton, illum m'għandekx dawn il-timijiet batuti, illum jistgħu jixtrulek plejers barra minn kemm jifilħu, hemm bħal-futbol Malti, illum hemm bilanċ enormi, u anke l-futbol Taljan. Illum kull logħba fija partita tagħha u naħseb li l-kampjonat ikun deċiż lejn l-aħħar jien. Clayton, inizjattiva li nħu pjaċir nisma' ħafna fuqha hija dik tal-Milan Ultras Malta, naf li għandkom grupp tajjeb ħafna, forsi nieħdu pjaċir kuttina naqra informazzjoni fuq dan il-grupp dejjem fil-qosor u x'għandu jagħmel wieħed biex jingħaqad magħkom. Mela, il-Milan Ultras Malta kif għattajjeb inti bdiet eżattament fis-16 ta' Ottubru tas-sena 2016, ġifieri dis-sena nagħlqu 15 sena mill-ftuħ tagħna, dik kienet inizjattiva li xtaqna nagħmlu aħna biex noqogħdu nagħmlu ftit kori u hekk waqt il-lob tal-Milan tkun għaddejja jkun hemm dik in-naqra kori, x'ngħidu hekk xi ħaġa żgħira bħal din llum britna aktar minn 100 membru li għandna reġistrati fil-Milan Ultras Malta u aħna wkoll ġemellati mal-Black Devil Milano fil-kurva ta' San Siro, jiġifieri aħna bażikament illum il-Milan Ultras Malta huma magħrufa anki ġo Milano. Jekk ittini permettili sekonda nixtieq ma niddeja xejn anzi b'nuri din hija il-Hall of Fame, l-ewwel darba saret il-Hall of Fame kienet fis-sena 2019 u jiena peress li kont anki membru attiv ħafna, issa membru attiv imma qabel kont anki wet mill-mexxejja għandi din peress li jiena Hall of Famer tal-Milan Ultras Malta u ngħid ovvjament gbura ħafna li ngħidha li jien parti minnhom. Għandu jagħmel wieħed biex jingħaqad magħkom? Mela biex tingħaqad magħna faċilment kull ma trid tagħmel li bħalissa ovvjament bil-pandemija maħniex niltaqgħu bħala grupp uffiċjali, però f'dak il-każ jistgħu jkellmu xi ħadd anke fuq Facebook għandna il-profil tagħna bħala Milan Ultras Malta jitkellmu hemmhekk u mbagħad min ikun qed imexxi il-kapi jew xatt mid-direttiva jkun jista' jafżhom minn hemmhekk. Mela l-aħħar domanda likom għalfejn nhar il-ħadd fit-tlieta l-Partitarju Neutrali għandu jara din il-logħba. Finalment titlobkom ukoll biex ittuna l-pronostiku tagħkom ir-riżultat eżatt fuq id-derbi kif ukoll jekk tridu tgħidu x'qed tistennew mit-tim rispettiv tagħkom għal din l-isfida. Ħanibda b'Daniel. Mela, is-supporter neutrali darbi qatt m'għandu jintilef, jiena kwalunkwe darbi nara, darbi tal-Ruma, darbi ta' Torin, darbi dejjem huwa darbi anke jekk it-tim jgħid fl-aħħar tal-klassifika, xorta se jtik battikata għaliex l-avversarju huwa kburi li qed jiffaċċja tim li fil-preżent huwa aktar b'saħħtu, fil-preżent żewġ timijiet ta' Milan qed ir-ras imbras, inna ma narawhom ras imbras u naħseb trid tkun naqra bunkers biex ma tarax id-darbi ta' Milan fit-tlieta ta' wara f'sinar nhar il-ħadd li ġej, se joqsu naqra t-toroq Malta żgur. Il-ħadd wara f'sinar se jsegwu id-darbi. Pronostiku diffiċli, ma tantx inħobb nagħti pronostiku ta' imma nara partita bilanċjata, riżultat jista' jmur naħa jew oħra,
ma nkun sorpris li jispiċċa fid-drog. Mela, basikament m'għandix nżid mela għal Daniel dwar għalfej supporter neutrali għandu jara id-derbi. Jiena ħanajt dak li bħala pronostiku ħanajt dak li kont qed naħseb jien li huwa bħal Daniel Draw, però ħanimxi fuq li qalt il-futura mara tiegħi Xeris illi qalt li ħanirfu l-logħba bl-iskor ta' 2-1. Dik kienet l-intervista li kellna llum ma' Daniel u ma' Clayton, nixtieq minn qalbi nirringrazzjom tal-li attendew għal dal-programm tal-lum. Infakkarkom illi bħal għamlu Daniel u Clayton tistgħu tagħmlu intom ukoll ittuna r-riżultat kif taħsbu ħad tispiċċa l-logħba bejn Inter u Milan u tiġu biċ-ċans illi tirbħu ċappetta ġentilment offruta lilna minn wieħed mill-sponsors tagħna Lily's Health and Beauty għal daqstant grazzi ukoll lil Lily's Health and Beauty għall-aqwa prodotti ta' nutrizzjon, make-up u aċċessorji, inħeġġukom kol biex iżżuru l-paġna tagħhom għal iżjed informazzjoni u wkoll grazzi taċ-ċappetta li tawna. Grazzi wkoll l-sponsors l-oħrajn tagħna Beauty Wisdom tal-Fgura għal prodotti u servizzi ta' żburija, Beauty Wisdom joffru wkoll servizzi ta' aromaterapija holistika. L-intervista għallum tispiċċa hawnhekk, il-ġimgħa d-dieħla ser nitkellmu fuq il-futbol Ingliż, ser niddiskutu l-logħba bejn Chelsea u Manchester United ma' żewġ mistednin oħra. Komplu segwu l-kontenut kollu li tkollna fuq il-netwerk tagħna ta' Antonello Sports Blog, sew fuq Facebook, sew fuq YouTube, kif ukoll fuq il-sit uffiċjali tagħna. Antonello Bella tikum il-kumplament tas-sera tat-tajba sakemm nerġgħu niltaqgħu saħħit. L-intervista ġiet imwassla lilkom minn Beauty Wisdom tal-Fgura għal aħjar prodotti u trattamenti ta' żburija. Noffru wkoll servizzi ta' aromaterapija holistika. Lily's Health and Beauty għall aqwa prodotti ta' nutrizzjoni, make-up u aċċessorji. Żuru l-paġna ta' Lily's Health and Beauty fuq Facebook għal iżjed informazzjoni.